Għatini xortija u itfani l-baħar. Konċetta kienet tieħu ħafna gost tilab, kella kamra mimlija ġugarelli li ta' spiss kienet tuża. Iżda kien hemm ħafna minn dawn il-ġugarelli li kienu ilhom għandha sa minn meta kienet għadha żgħira ħafna u għajla kienet għadha tilab bihom. Kemm il-darba l-mama qaltilha li xi darba kienet se tiżbarazza l-kamra tagħha u tara li ma minn dawn il-ġugarelli ma kienx għadha tuża, iżda ftit kienet issib ċans u aptit li tagħmel dan. Darba waħda, il-mama bdiet tagħmel il-faċendi u peress li kien fadlilha ftit ċans fuq idea, ġieta frasa il-kamra tal-logħob ta' Konċetta. Hekk kif kienet għaddejja bil-ħidma, rat ix-xoqqa f'muxta sabiex taqbad u tnaddafilha ftit mill-ġugarelli żejda li kien hemm. Marret minnu fih fil-kamra ta' binta, fetħet il-bieb u hemm sabet lil Konċetta tilab. Il-mama qaltilha bil-ħsieb tagħha u Konċetta għalkemm ma riditx li teħles mill-ebda ġugarell li kellha, qablet li tgħin lill-mama bil-weda li tixtrila libsa sabiħa li tkun tista' żżanżan għal eluq snina. Magħha il-mama kienet ġabet ftit boros sabiex jitfgħu kollox fihom. Konċetta u l-mama bdew jażlu mill-ġugarelli li kien hemm, waħda tajba u oħra li m'għadix tuża. Xorta waħda, għalkemm bdew iwarbu diversi ġugarelli, b'ħafna minnhom li kienu ilhom għandha għal żmien twil, kienu għadhom f'kundizzjoni tajba ħafna, tas li kieku għadhom ġodda. Konċetta huma u jduru l-ġugarelli li tisib ħafna affarijiet li kienet insiet fejn kienu jew li għadhom għandha. Bħal dik il-brazzuletta kollha kuluri li kienet tagħta nanna żmien ilu. Sabet ukoll libsa li kienet imgeżra f'basket tal-karti. Din il-libsa kienet libsita fil-karnival meta kienet iżgħar. Malli sabita, ippruvat tilbes il-libsa, iżda lanqas minn rasa ma setet tgħaddilha. Xorta waħda kellha l-kuruna li kienet għadha tidħol f'rasa u li malli libsita ħassita qisha prinċipessa. Il-mama qaltilha li bis-saħħa ta' dak it-tindif li kienu qegħdin jagħmlu kienet qed terġa' ssib ħafna affarijiet sbieħ u li għadha tista' tużhom. Qaltilha wkoll li kellha xortija tajba, kif jgħidu, għatini xortija u jitfani l-baħar. Konċetta ma riditx li xi ħadd jitfaħħa l-baħar, żgur mhux f'dak it-temp kiesaħ. Iżda l-mama qaltilha li dak kien biss proverbju bil-Malti. Komplew qalbu qalb il-ġugarelli u anki l-mama ħassita xortija tajba hekk kif qalb dawk l-affarijiet kollha sabet karta ta' 5 euro. Ma tantx tagħtiela lil Konċetta, iżda żammita qies għax-xogħol li kienet għamlet fil-kamra tal-logħob tagħha. Konċetta wkoll qaltilha għatini xortija u tfani l-baħar. Tifsira. Kull min għandu xortih tajba, jagħmel x'jagħmel, jiġi dejjem tajjeb fi kwalunkwe kompetizzjoni li jieħu sehem.